Fl-aħħar waslet, is-serata li eluf ta' Maltin u Għawċin ikunu qed jistennew bil-ħerqa. Wara l-edizzjoni tas-sena li għaddiet tal-Eurovision Song Contest ħasret minħabba l-firxa tal-pandemija madwar id-dinja, il-lejla f'Rotterdam se tittella s-serata finali ta' din il-kompetizzjoni. Kompetizzjoni li ta' kull sena f'pajjiżna toħloq kontroversja jew tnejn. Din is-sena Malta se tkun irrappreżentata mill-kantanta żagħżugħa Destiny bil-kanzunetta Ġemekas. Kanzunetta li fija messaġġ ta' empowerment li Destiny tixtieq tgħaddi lil kull min b'xi mod iħossu emarġinat jew ikkritikat. Ħobbu jew ibodu, dan hu festival li jgħaqad lil ħafna Maltin u Għawċin li lejla bla dubju ta' xejn se jkunu kollha bih ġarhom wara Destiny. Illum il-finali tal-Eurovision b'Destiny irnexxiela tagħmilha wkoll għall-finali biex bekk se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna. Iżda l-Maltin jaħsbu li Destiny se jirnexxiela tagħmilha jew le. Ejjew naraw. Se tkun qed taraħ il-Eurovision illejla. Iva. Ejja mela. Żgur li nħobba ħafna l-mużika. Għandha biex terbaħ sewwa jiena nsegwih kull sena għandi rekokubri tal-Eurovision qed nisma'. Ejva. Ija naraħu. Ija mela le. U ma jistax jonqos is-sosten ta' ħafna Maltin li jemmnu fil-potenzjal ta' Destiny. Kif taħseb li se tmur Destiny? Naħseb hemm potenzjal. Jista' jkun hija naħseb. Forsi tiġi l-fort? Naħseb tkun waħda minn tal-ewwel imma. Taħseb li għandha ċans għall-ewwel post? Jalla jkellaw. Jisu hekk jidher li ħajjerna xejla. Taħseb li għandha ċans? Naħseb jiena. Għalija jiena għandha tkun materjal biżżej biex terbaħ. Jiena naħseb tajjeb sejra. Naħseb illi she stands a reasonable chance. One of the three. Tajjeb ħafna naħseb. Ma nafx ta' għax hemm l-Italja ta' Franza vera sabiħa wkoll. Ta' Switzerland ma nafx imma ma nafx għattilaba, nispera, I wish her luck. U għal din is-sena, li mill-iktar kanzunetta li ntoġbot mill-Maltin minn barra dik Maltija. Jiena mal-Italja żomm. Ġifieri hekk jiġu l-Italjani alla volja Destiny nippreferi. Malta. Malta, vera Malta, l-favorita tiegħi. And I'm rooting for hours. Malta biss. Jiena lejja l-aqwa waħda. Issa tiġa qed jimbuttaw l-Italjana u l-Franċiża. Jiena smajthom sewwa mhumiex fini daqsa fil-mużika. Destiny se tkun qed kanta fis-sitt pożizzjoni minn fost 26 kanzunetta, b'20 li kwalifikaw mis-semifinali ta' tlieta u l-ħamis dawk magħrufa bħala il-Big Five u l-Olanda li awtomatikament ikkwalifikat għall-finali wara li rebħet l-aħħar kompetizzjoni li saret. Kristin Mamo għal Net News mill-Belt Valletta.